Se jkun proposta l-ġunju l-ġbir tal-kontribuzzjoni ambjentali b'rabta ma' turiżmu. Dan anke jekk il-mudell se jitnieda fl-ewwel ta' April. Dan peress li għadhom għaddejn it-taħdidiet bejn l-awtoritajiet u l-operaturi fis-settur dwar kif l-aħjar li tinġabar din il-kontribuzzjoni. Kien fil-baġit għal din is-sena li tħabbret din il-miżura dwar ħlas ta' 50 ċenteżmu għal kull lejl, kontribuzzjoni li għandha titħallas minn dawk li jorqdu f'wieħed mill-istabilimenti ta' akkomodazzjoni f'pajjiżna. Il-kontribuzzjoni għandha limitu ta' 5 euro fuq kull turist, li jfisser li ħadd mhu se jintalab iħallas iktar minn hekk. Malta se jkun wieħed mill-aħħar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li jdaħħal din il-kontribuzzjoni. Fid-dawl li hemm 14-il pajjiż li diġà għandhom din it-tip ta' taxxa. Però b'differenza minn pajjiżi oħra l-Gvern Malti se jorbotha mas-settur turistiku. Fil-fatt huwa stmat il-kontribuzzjoni se tħalli ma' 6 miljun euro fis-sena u dawn se jintużaw biex jitjieb il-prodott turistiku. Tant li kif tħabbar fil-budget se titwaqqaf fondazzjoni li se titmexxa bejn il-Gvern u l-MHRA biex tieħu ħsieb iż-żamma ta' postijiet turistiċi. Biex is-settur turistiku jkun preparat għal din il-kontribuzzjoni, il-Ministeru għat-Turiżmu se jorganizza numru ta' sessjonijiet t-informazzjoni. Intant gvern preċedenti wkoll kellu ħsieb li jdaħħal din il-kontribuzzjoni iżda kien sab oppożizzjoni qawwija. Dan għaliex dak iż-żmien il-gvern kien qabbal il-pajjiż biż-żieda qawwija fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u turiżmu ma kienx fl-istat b'saħħtu li qiegħed illum. Għalkemm dakinhar il-gvern xorta sab mezz ieħor kif jintaxxa s-settur tat-turiżmu billi fil-baġit tal-2010 żied il-vat fuq l-akkomodazzjoni minn 5 għal 7%.